Il-valur tal-euro waqaf lanqas livell tiegħu f'dawn l-aħħar 9 snin meta mqabbel mad-dollaru Amerikan. Mistoqsi dwar x'qed iwassal għal dan l-analista finanzjarju John Cassar-White għalli dan huwa riżultat ta' djufijiet li għandha ż-żona euro. M'hemmx għaqda fiskali u allura dina qiegħda toħloq problemi kbar għall-euro. Barra minn hekk iż-żona tal-euro qiegħda ssir mhux kompetittiva iktar milli kienet u allura l-investituri qed jitilfu l-fiduċja fl-euro anke fi żmien meta d-dollaru qiegħda tissaħħaħ. Huwa qal li dan l-iżvalutar tal-euro mhux neċessarjament se jfisser affarijiet negattivi għal Malta. Fejn tidħol l-esportazzjoni lejn pajjiżi bl-euro mhux se jkun hemm effett, filwaqt li fil-konfront ta' pajjiżi li ma jużawx l-euro l-prezzi ta' pajjiżna se jkunu irħas. U vantaġġ ukoll jekk taqa' l-euro għat-turiżmu speċjalment dak li jiġi mill-Ingilterra. L-lira sterlina kienet qiegħda tissaħħaħ ukoll u allura turisti Ingliżi li jridu jiġu Malta jaraw il-Malta attraenti għaliex il-valur tal-euro huwa baxx u allura għall-isterlina tagħhom jieħdu iktar valur u b'riżultat hekk ikun jistgħu jonfqu iktar flus Malta. Cassar-White qal li normalment jeżistu żvantaġġi bħal meta wieħed jiġi biex jixtri żejt peress li pajjiżna jixtri bid-dollaru. Għalkemm il-fatt li l-prezz naqas ibbilanċja l-affarijiet u għalhekk l-impatt mhux se jinħass daqstant. L-analista finanzjarju temm jgħid li hemm bżonn ta' aktar impenn mill-mexxejja tal-pajjiżi taż-żona euro biex il-munita tal-Unjoni Ewropea terġa' tibda tissaħħaħ. Jien nibqa' ngħid li problema tal-euro hija problema li għadha ma ġietx riżolta u l-politiċi taż-żona tal-euro jridu jkunu ferm iktar determinati biex ikabbru l-ekonomija għax dak l-unika mod kif tista' tagħmilha inaqsu l-qatt speċjalment fost iż-żgħażagħ u jerġa' ikun hemm dik il-fiduċja li llum iż-żona tal-euro jidher tilfet ħafna minnha.